المولي اللي يعمل الحق للمحقورين ويعطي الخبز للمجوهين، المولي اللي يهلس للميسرين. هيني من فلا تجاكوب السيف لعنوناتيو. المولي اللي يفتح عينين العمية، المولي اللي يرفع للملويين، المولي اللي يهب الجستي، المولي اللي يحارس البرانين. هيني من فلا تجاكوب السيف لعنوناتيو. واللي يزوم للتيم وللارملة، إما الهزينة يحربتلهم ترقاتهم. المولي يسلطن على الديم، التي يكسيون من نسل عن نسل. هيني من فلا تجاكوب السيف لعنوناتيو. نقوم على الإفانجيليو. هللويا هللويا. يينا إديليا انتم الفريايات المولي، من يبقى فيا وينا فيه دان يعمل حفنة فرات. هللويا. المولي معكم. قاري من الإفانجيليوم مقدس سكونت سان لوقا. فداك الزمان الفاريزاي استقسوا للجسو متى كانت ستجي السلطنة تا الله، وواجبهم السلطنة تا الله ما تجيش بسنيالي اللي يدروا، لنقص ħadd موسى jgħid araw hawn jew hemm għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu qalilhom għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bin il-bniedem u ma tarawhx, u jgħidulkom arawh hawn hu jew arawh hemm hu, tmorrux tiġrux warajhom, għax bħalma berqa tleħħ u tiddi minn tarfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jbati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Fl-ewwel qari tal-lewm, eżis ħuti, smajna forsi waħda mill-iqsar kotba tal-iskrittura mqazza, hija littra ta' San Pawl lil Filemon. Dan Filemon kien raġelani li sar nisrani u kellu l-sejr jismu Onesimu. U dan Onesimu kien hemm mument fejn jaħrab minn sidu. U imur u jfittex lil San Pawl. U San Pawl jikkonvertih jagħmlu nisrani. U San Pawl jgħidu jmur lura u jibgħat miegħu din littra tant sabiħa fejn il-sidu Filemon jgħidu imma issa li reġa' lura għandek dan Onesimu ibni u anke ibnek qed nitolbuk taċċettah mhux bħala l-sejr ma bħala iben, bħala ibnek il-għażiż. Kemm sabiħa, eżis ħuti, din littra tant qasira li turina li l-fidi tagħna, eżis ħuti, tibdel ir-relazzjonijiet ta' bejnietna ta' ħafna drabi. Eżis ħuti aħna ninsew u ma nagħtux każ biżżejjed li ħajjitna magħmula minn relazzjonijiet u x'hekk. Immaġina ħajjitna mingħajr relazzjonijiet kemm tkun ħajja ta' dwejjaq u ħajja u x'hekk li ma tixraqx lill-bniedem. Il-bniedem biex ikun bniedem għandna bżonn ta' xulxejn. Iżda ħafna drabi kemm ninsewwa din eżis ħuti. U kemm ma nagħtux importanza lir relazzjonijiet ta' bejnietna. U kemm nispiċċaw indardru dik lajn li minna rridu nixorbu kif jgħidilna il-qawl Malti. U x'hekk aħna għandna bżonn ta' xulxejn ta' dak il-bniedem hekk waħda mit-tentazzjonijiet il-kbar ta' żmienna tafu x'inhi li l-bniedem jaħseb jax għandu l-flus m'għandu bżonn ta' ħadd u kemm ikun iblaħ
Iftaħ qalbek mal-flus. Ħajjisimgħuk il-flus meta jkollok id-dwejjaq. Ħajjissapportjawk il-flus. Eżis ħuti, meta tħossok waħdek u ninsew li għandna bżonn ta' xulxejn. U ninsew kemm għandna bżonn nissapportjaw il-xulxejn u ngħinu lil xulxejn. U ninsew li Alla anke jagħtina l-flus. Il-flus qegħdin hemm biex ninqdew bihom aħna għal dak li jkollna bżonn u biex ngħinu wkoll lil xulxejn. Jekk Alla ħares qatt il-ġid tad-dinja jasal biex jifridna biex ikkisser ir-relazzjonijiet tagħna, ikun għamlilna l-ikbar ħsara. U x'hekk eżis ħuti għalhekk Ġesu jgħidilna ma tistgħux taqdu l-Alla u l-flus. U x'hekk jekk il-flus ninqdew bihom għal ġid tagħna u tal-oħrajn ikunu ta' ġid għalina. Jekk il-flus isiru s-sidin tagħna jibdew jikkmandawna huma. Nibdew nqisu kollox in terms of money kif jgħidu bl-Ingliż. U x'hekk jiġifieri kollox nikkalkulaw mill-valur tal-flus eżis ħuti. Jekk jiġrilna hekk nispiċċaw l-ikbar skjavi tagħna nfusna, nispiċċaw nagħmlu ħsara kbira lilna nfusna eżis ħuti. U San Pawl qed jgħallimilna din fl-ewwel qari tal-lum. Jgħallimna li aħna għandna bżonn xulxejn. U aħna m'hemmx wieħed aħjar mill-ieħor ta' noqogħdu ħafna attenti minna din eżis ħuti li nibdew naħsbu li jien aħjar minn ħadd ieħor u jiena għar minn ħadd ieħor, aħna ħwa ta' xulxejn eżis ħuti. U kieku nkunu nsara veri kemm nifhmuha din li għandna missier wieħed tas-sema, missier u x'hekk li aħna eżis il-koll għalih u ridna ngħixu ta' aħwa u nirrispettaw u nħobbu lil xulxejn. U għalhekk eżis ħuti San Pawl lil Filemon qed jgħinu jifhem li skont il-pjan ta' Alla m'għandux ikun hemm skjavi. It-terminu skjavi eżis ħuti mhux suppost għadha teżisti l-iskjavitu imma għadha teżisti jew le. Hemm min jinqeda bil-ġid li għandu biex jagħmel minn ħutu lil bnedmin skjavi. Sfortunatament hemm min anke kultant fuq ix-xogħol u x'hekk min ħaddem pereżempju persuni li ġejjin minn pajjiżi foqra u ma jistmawhomx ta' nies u ma jħallashomx bħal nies. Dik hija forma ta' skjavitu li teżisti wkoll fi żminijietna u li Alla ma jridiex. U min jagħmel dan irid jagħti kont lill-Alla tiegħu eżis ħuti. Għax dawk huma wkoll ħutna u jridu nittrattawhom tajjeb bħal ħutna. U għalhekk eżis ħuti mbagħad dan iwassalna l-Vanġelu tal-lum, Vanġelu qawwi ħafna. Meta l-Fariżej jitolbu lil Ġesu meta se tiġi s-saltna tal-Alla. Għax huma kienu minn għalihom li s-saltna tal-Alla sa tkun li Ġesu il-Messija jiġifieri jerġa' jwaqqaf dik is-saltna tagħhom li kienet spiċċat ħafna snin qabel u tkun saltna b'saħħitha li tkeċċi r-Rumani l barra minn pajjiżhom u x'hekk u terġa' ġġib lura dak il-glorja li kienet fija fi żmien Salamon jew fi żmien David. Però Ġesu kien jaf li fil-pjan ta' Alla mhux dak kellu jsir. Is-saltna tal-Alla kellha tkun il-komunità tiegħu, il-poplu tal-Alla tal-Ġid Testament, poplu mhux tal-armi u tal-gwerer, poplu tal-rispett u tal-imħabba u tal-paċi. Poplu li jibża minn Alla, jibża mhux biża bħal meta tibża minn xi ma nafx mill-għadu ta' din id-dinja, ma jibża minn Alla x'jaf li Alla jħobbu u jibża jweġġalu qalbu eżis ħuti. Dak hu s-saltna ta' Alla għalhekk Ġesu qalilhom is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru lanqas ħadd ma hu se jgħid taraw hawn jew hemm għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Is-saltna ta' Alla hija dik is-saltna li fiċ-ċentru tagħha eżis ħuti fil-qalba tagħha l-imħabba. U dik li tmexxija hija l-liġi tal-imħabba. U x'hekk il-kmandament il-kbir ta' Ġesu. Ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollu, b'ruħek kollu u b'moħħok kollu u ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dak li għallimna Ġesu. Imbagħad ikompli jgħid lid-dixxipli tiegħu li jagħti jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw ftit biss minn żmien bejn il-bniedem u ma tarawx bħal fi żmien eżis ħuti. Fejn ħafna bnedmin jaħsbu li jistgħu jwarbu lil Alla u jistgħu jgħixu mingħajr Alla. U jinsew li meta twarrab il-Alla u tgħix mingħajr Alla issir l-ikbar skjav tiegħek innifsek. U tagħmel ħsara mhux biss lil lajrek imma lilek innifsek mhux il-Alla ta' l-Alla ma nistgħu nagħmlulu xejn eżis ħuti.
Umbat Ġesu jsemmi iż-żewġ miġijiet tiegħu u hekk minn għall-miġja li għaddiet, il-miġja li għaddiet u l-miġja li għad tiġi. Forsi dan b'xi mod irid iħejjina għas-solennità ta' Kristu Sultan, mhux il-ħadd li ġejta wara u hekk. Ġesu li jgħid irid jiġi u jidher bid-der jiġifieri fil-miftuħ bħala s-sultan tal-ħolqien kollu. Jalla Ġesuti aħna nkunu poplu li nkunu mħejjija biex nilqawh meta jiġi. Għax jiġi f'ħin li ma nkunux nistennewh bħal berqa u hekk jgħidilna Ġesu. Għax bħal ma berqa tleħħ u tiddi minn tarfa l-ieħor tas-sema hekk jidher bin il-bniedem nhar jum il-ħaq. U meta jerġa' jiġi l-mulej lili lilek se jsibna lesti? Se jsibna nisru? Ejjew nżommuha f'moħħna din u nirriflettu fuqha u naħsbu ftit. Jien x'għandi nagħmel biex ta' bilħaq il-mulej jisibni lest. Forsi għandi bżonn nersaq lejn il-qrar, forsi għandi bżonn nersaq iżjed lejn il-quddiesa tal-ħadd tal-inqas, forsi għandi bżonn nitlob iżjed, forsi għandi bżonn inħobb iktar il-proxmu tiegħi, bħalma San Pawl qed jissuġġerixxi lil Filemon illum. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu Kristu jagħtina l-qawwa li ngħixu kif kien jgħixu. Nitolbu lil Missier il-grazzja li jsib fina l-għaxqa tiegħu fil-waqt li ngħidu ejja mulej u ibqa' magħna flimkien. Fil-Knisja meta r-rida tajba tagħha li tgħix il-Vanġelu ċċedi għal kompromessi nitolbu ejja mulej u ibqa' magħna fid-dinja li qed tipprogramma dejjem iżjed futur mingħajrek fid-dinja mimlija gwerer u inċertezzi nitolbuk ejja mulej u ibqa' magħna fl-isptarijiet fejn it-tbatija ta' spiss iċċajpar il-fidi u titfi t-tama nitolbu ejja mulej u ibqa' magħna fid-djar tagħna mimlija b'kollox imma vojta mill-imħabba u t-talb nitolbu ejja mulej u ibqa' magħna. Ma dawn it-talbit tagħna ngħidu grazzi lil mulej u lill-Omna Marija tax-xita li bagħtilna l-mulej u nkomplu nitolbuh jibgħatilna xitwa tajba li ilu tant snejn ma jkunna xitwa li tagħtina xita tal-art u tbiet minna mal-tempati li jistgħu jagħmlulna l-ħsara. Ħanitolbu għal paċi fid-dinja żisħuti, mod speċjali fl-Ukrajina, fl-art imqazza, nitolbu għal paċi fis-Sudan u f'ħafna postijiet oħra fejn hemm l-inkwiet. Mod speċjali nitolbu għal paċi f'qalb il-bniedem li l-bniedem iktar ma jitbiet minn Alla iktar jitla fil-paċi ta' qalbu. U hekk niftakru fikom eżis ħutna, anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali li ssegwu dil-quddiesa permezz ta' televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. L-anzjani kollha nitolbu għalikom, il-morda kollha fl-isptarijiet fi djarhom kull fejn tinsabu. Il-persuni b'diżabilità, dawk li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, nitolbu ħafna għalikom eżis ħutna. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u ma ninsew qatt lil dawk ħutna li forsi għaddej minn xi mument mudlan fil-ħajja li żjed forsi mart mentali jew depressjoni jew momenti oħra li jagħmlu mill-ħajja mument diffiċli. Ejjew nersqu b'fiduċja kbira lejn Alla, aħna għandna bżonnu l-mulej. Ejjew nersqu lejn Omna Marija dik li tħaddalna magħha, dik li tipproteġina taħt il-man tagħha. Fidejkom nafda, fidejk nafdawhom tagħna tas-sema, it-talb tagħna fil-waqt li fiskiet nofru t-talb ieħor tagħna. U Alla li għalejk ma hemm xejn li ma jistax isejjer. Għatina nitolbuk il-qawwa tal-Ispiritu għad-dis tiegħek sabiex insiru dejjem iżjed nixbħu lill-Ibnek Ġesu Kristu sina li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja imbierek Alla għal dejjem.
bil-misteru dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek naddaf minn dejn żuniti u dinut tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-sliem mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Domni Grek u Frenċu Għaġus. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn b'ġisem ta' Kristu ħarisni ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu ħarisni.
sacrament habasi, figurasi, irregnat vi. ħanejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija. Nitolbuh il-mulej jiftħilna għajnejna biex ma npoġġux il-fiduċja tagħna fil-bowt, imma nħossu l-bżonn ta' xulxejn, nħossu l-bżonn tal-imħabba lejn xulxejn. Alla ħares qatt mulej tina l-grazzi nirbħu t-tentazzjoni tal-autosuffiċjenza, jiġifieri għax għandi l-flus nibda naħseb li ma jimbżonn ħadd u l jonqos ir-rispett lejn ħadd ieħor. Eħlisna mulej minn din it-tentazzjoni. Ħanqmu bil-wieqfa u ngħidulu grazzi bil-qalb lill-mulej u ngħidulu aħfrinna ta' meta poġġejna l-fiduċja tagħna f'dak li hu ta' din id-dinja. Ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu inroddulek ħajr mulej għat qarbina mqazza li bija saħħaħtna, għamel bħalma imlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek agħtina l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċiera bi Kristu siedna. U ħanejdu 3 Avumarijiet lill-Madonna hekk l-Omna Marija ta' Pino fġieħed 3 ijiem lill-ġisem tagħha dan fil-qabar u nixtieq nitlob għal lina l-Maltin Rawċejn biex Omna Marija tenna ħanirbħu t-tentazzjoni tal-ġid tad-dinja, tal-flus, se nintrabtu ma' dak li ta' din id-dinja. Nibdew nħossu u naħsbu li m'għandniex bżonn xulxejn. Hekk nkunu boloħ meta naħsbu hekk Jeżus Ħuti. Ħanejdu bil-qalb. Jien ngħid isliema u intom il-qaddisa. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna